Sajetta fil-Bnazzi għal familja Zebbuġija wara traċedja fal-Olmi. Dan hekk kif anzjana ta' 77 sena minn Ħażebbuġ, sfortunatament, tilfet ħajjita wara li ttajret minn van fal-Olmi. L-aċċident seħħ għal ħabs ta' Satejni Esquart ta' nofsinhar fit-triq l-Isqof Xikluna. L-anzjana kienet it-tieni vittma fil-jum ta' tlieta hekk kif aktar kmieni filgħodu Malta nħażet mewt oħra fit-toroq ta' pajjiżna. Min informazzjoni li kiseb One News hekk kif kien l-ewwel fuq il-post tal-aċċident, jidher li l-mara kienet taqsam it-triq u ttajret minn van tal-għamla Isuzu NQR misjuq minn raġel ta' 34 sena mill-Birgu. Dan bil-konsekwenza li l-anzjana spiċċat mafra taħt l-istess vettura u mietet fuq il-post. Numru ta' uffiċjali tal-pulizija nġabru fuq is-sit tal-aċċident flimkien ma' tim mediku li sejjaħ ukoll fuq il-post. Kawża hekk ingħalqet ukoll it-triq. Ix-xufier tal-van ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza għall-osservazzjoni minħabba xokk qawwi li kien isofri. L-ispettur Wayne Bonello qed imexxi l-isħarix tal-pulizija, waqt li l-espert mediku Edward Ferrubino u l-espert tat traffiku Mario Buttigieg tqabblu bħala parti mill-inkjesta ordnata mill-Maġistrat Joe Mifsud.